Il-Ministru għall-Akkomodazzjoni Soċjali u Affordabbli Rodrik Galdes inawgura proġett ta' riġenerazzjoni li sar fi 23 blokka ta' akkomodazzjoni soċjali fil-Ħamrum. Dan il-proġett sar b'investiment tal fuq minn €1,000,000 u kien jikkonsisti fost l-oħrajn fit-tisbieħ tal-faċċati tal-blokok fil-partijiet komuni u anke rinnovar tal-bjut. Il-Ministru Galdes spjega li minn dan ix-xogħol ta' riġenerazzjoni qed igawdu mal-150 familja b'kollox, waqt li tkellem ukoll fuq l-importanza li minn barra l-investiment f'postijiet ta' akkomodazzjoni soċjali u affordabbli ġodda tkompli ssir il-konservazzjoni tal-assi preżenti li għandu diġà l-Gvern biex jiġi żgurat li dawn jibqgħu joffru saqaf sigur u b'dinjità lill-benefiċjarji. Tal-investiment ser jkompli tejjeb il-komunità qed jgħin anke mhux biss lill-Kunsill Lokali flimkien ukoll mal-komunità tal-madwar, imma wkoll ser nkomplu bi pjan biex raħal lokalità nkunu qegħdin iwettqu tal-akbar proġett ta' riġenerazzjoni tal-oqsma tad-djar tal-housing soċjali. Waqt iż-żjara l-Ministru seta' jinnota l-ħidma estensiva li saret fuq dawn il-blokok li mhux biss tad-dera ġdida lil qasam tal-akkomodazzjoni soċjali fil-Ħamrun iżda wkoll għamlet differenza fil-ħajja ta' kuljum tal-familji kollha involuti.